Kelli min allu fiskin, kelma tijek tkun id-daw, tikeċċid l-amin. Fl-isem tal-Missieru tal-Iben tal-Ispiritu Santu, amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba talla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. Jiena s-salvazzjoni tal-poplu jgħid il-mulej, kull meta sejħuli fid-dbejjaq tagħhom jiena nismagħhom u nkun il-mulej Alla tagħhom għal dejjem. Ħuti, ejjew narfu ħtijietna biex nitħejjew tajjeb ħalli niċċelebraw dawn il-misteri qaddisa kif inhu xieraq narblu ftit il-kuxjenza tagħna u nitolbu maħfra lil Alla. Int li tiftaħ dirajk lil midinbin u taħfrilhom mulej ħnina. Inti r-rajt tajjeb li tara fin-naċ tiegħek Kristu ħnina. Inti li tmur tfittex in-naġa l-mitlufa mulej ħnina. Eħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna d-nubietna jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Dil-Qudiesja b'suffraġġju tal-Mejta Mikelina Mifsud. U Alla inti ġbart id-digriti kollha tal-liġi mqazza fil-kmandament tal-imħabba tiegħek u tal-proxmu. Għamel li aħna nħarsu l-preċetti tiegħek biex jistaqilna naslu fil-ħajja ta' dejjem bibnek Ġesu Kristu Sidna li walla u miegħek jgħix fi salta flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb ta' Eżdra. F'dak iż-żmien, is-Sultan Darju kiteb lill-Gvernatur u l-uffiċjali tal-inħawi tan-naħa l-oħra ta' Efrat u qalilhom: ħallu x-xogħol u fuq dan it-tempju talla jibqa' miexi. Ħallu l-Gvernatur bil-kapijiet tal-lut jibnu dan it-tempju talla fil-post li kellu qabel. U nordna b'digriet. Dan hu li għandkom tagħmlu għal kapijiet tal-lut għal bini ta' dan it-tempju ta' Alla. L-ispejjeż għandhom jitħallsu lil dawn in-nies bla wafqin mit-taxxi tan-naħa l-oħra tal-Ewfrat li huma proprjetà tas-Sultan. Jien, Darju, nordna dam digrit. Ħajkun obdut kollu kemm hu. Il-kapijiet tal-lut komplew jibnu u jmexxu x-xogħol il quddiem, imħeġġin mill-profeta Ħaġġaj u mill-profeta Zakkarija bin Iddu. U lestew il-bini kif ordnalhom Alla ta' Iżrael. U kif kienu ordnawlhom Ċiru, Darju u Artasersi, slaten tal-Persja. Dan it-tempju lestewh fit-tielet ċar tal-Adar, fis-sitt sena tas-saltna tas-Sultan Darju. Wiliet Iżrael il-qassisin, il-Leviti u l-bqija ta' dawk li kienu ġew lura mill-eżilju kollhom ferħana għamlu l-festa tal-konsagrazzjoni ta' dan it-tempju. Wal konsagrazzjoni ta' dan it-tempju offrew b'sakrifiċċju 100 gendus, 200 muntun, 400 ħaruf u għal dnubiet Iżrael kollu offrew 12 gidi skont kemm kienu it-tribujiet ta' Iżrael. Imbagħad qasmu l-qassisin skont it-taqsimiet tagħhom u l-Leviti f'ġemat tagħhom għas-servizz ta' Alla f'Ġerusalemm kif kienu miktuba fil-liġi ta' Mosè. Dawk li ġew lura mill-eżilju għamlu l-festa tal-Għid fil-14 tal-ewwel xqa. Il-qassisin u l-Leviti issaffew flimkien u għax kienu safja setgħu joqtlu il-ħaruf tal-Għid. Għal dawk kollha li kienu ġew lura mill-eżilju u għalħutom il-qassisin u għalihom għamlu l-istess. Il-kelma tal-mulej. Salm responsorjali mnejdu flimkien. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej. Fraħt meta qaluli sejrin f'dar il-mulej,
Diġà qegħdin riġlejna f'bwiebek Ġerusalemm ngħidu flimkien. Ġerusalemm mibnija bħal belt maquda ħaġa waħda. Lejja trubijiet jitilgħu b'trubijiet tal-mulej ngħidu flimkien. Biskont il-liġi ta' Iżrael ifaħru l-isem il-mulej għax hemm twafqu tronijiet tal-ħaq, it-tronijiet tad-dar ta' David ngħidu flimkien. Nqumu bil-wifqa. Ħin dawk li jisimgħu il-kelma ta' Alla u biħarsuha. Alleluja, alleluja, alleluja. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dak iż-żmien ġew Ġesu u ommu u ħutu, iżda ma setgħux jersqu lejh minħabba fil-folla. U xi ħadd qallu ommok u ħutek qegħdin hawn barra u jridu jarawk. Iżda Ġesu weġibhom: Ommi u ħuti huma dawk li jisimgħu l-kelma t'Alla u jagħmlu li jgħidu. Il-kelma tal-mulej. Namlu ħsieb qasir fuq il-Vanġelu. Mela eżis fil-Vanġelu ftit li xejn naqraw dwar Marija, Om Ġesu. U dan għaliex il-Vanġelu huwa katakezi fuq il-persuna ta' Ġesu. Madankollu hemm xi rakkonti li fihom tissemma dillhom minn birka u proprju s-silti tal-lum nistgħu ninkluduha f'din is-serja ta' rakkonti. Issa permezz ta' din is-silta aħna nsiru nafu li Om Ġesu flimkien mal-qraba tagħhom dejjem kien jakkumpanjaw lil Ġesu fil-predikazzjoni tiegħu. U dan ifisser li hija qatt ma ħallit lil Ġesu waħdu, imma kienet timxi miegħu kif fil-fatt għamlet sas-salib fejn hemmhekk ukoll insibuha preżenti. Issa ħuti Ġesu jieħu l-okkażjoni ta' meta ġa infurmat li barra kien hemm ommu u qrabatu jisimgħuh. U dan biex jgħallem lid-dixxipli tiegħu li jekk huma jgħixu l-kelma tiegħu huma wkoll jissejħu ommu u ħutu. Kemm hija grazzja eżiż kbira għalina li forsi din is-sentenza qatt ma tajna każ tagħha. Ġesu lilna jsejħilna ħutu jekk kemm il-darba aħna lesti li nibdew ngħixu il-kelma tiegħu. U f'silt oħra Ġesu jixebbaħ ukoll il-bniedem li jgħix il-kelma ma' bniedem għaqli li bena daru fuq il-blat. B'mod illi meta ġie l-maltemp id-dar tiegħu baqgħet hemm u ma tfarkitx. U allura dan li nitolbuh il-Ġesu dalgħodu, nitolbu l-grazzja li nkunu aħna wkoll bħal dawn il-persuni. Għalhekk mulej, jien nerħi ruħi f'idejk biex teħlisni għax naf li inti Alla tas-sewwa bil-wieqfa. Għal-mulej m'hemmx aktar ħini minn dak li jisma' l-kelma tiegħu u jgħixha. Nitolbu l-Ispiritu Qaddis t'Alla jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna biex nisimgħu l-kelma tal-mulej u nagħmluha. Għalhekk ngħidu flimkien: ibqa' magħna mulej, ibqa' magħna mulej. Sabiex permezz tal-Knisja tasal l-aħbar ta' tama lil bnedmin ta' żminijiet tal-lum nitolbu. Sabiex dawk li jmexxu l-politika fid-dinja ikunu mlibsa bil-erf u l-kalma nitolbu. Sabiex il-karba tal-fqir u l-batut ma taqax fuq tnejn torox
nitolbu. Sabiex il-kelma imħabbra lilna tagħmel minna wkoll il-familja ta' Kristu, nitolbu. U fl-aħħar nagħmlu it-talba personali tagħna. U Alla missier inti tajtna f'Ġesu il-modell tal-iben li jobdi u jħobb. Ġeddet il-qalb tagħna fl-Ispirtu Qaddis tiegħek biex nisimgħu leħnek u nkunu dejjem miftuħa għal bżonnijiet ta' ħutna bl-istess Kristu Sidna. Amen. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li din nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru ta' dan l-ilma u l-inbit, ikonna sem fin-natura divina ta' Kristu, kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna il-bnedmin. Imbirek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit-tjubitek tajtna l-inbit li din nofrulek, frott tad-dilja u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Il-qana mulej Alla tagħna, li unidma qoddimek u għamil li jkun joġbok dan is-sakrifiċċju li qegħdin nofrulek. Naddafni mulej meħżuniti, widnub tiegħi mifridi. Itolbu ħuti biex dan is-sakrifiċċju tejju tagħkom ikun joġob lill-Alla il-missier li jista' kollox. Fil-ħnina tiegħek mulej l-offerti tal-poplu tiegħek biex bihom niksbu f'dawna s-sagramenti tas-sema dak li nistqarru b'fidi minn qalbna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu qlubna l-fuq. Niżgħu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullum kien roddulek ħajr bibnek Ġesu Kristu, il-verb tiegħek li bih inti għamilt kollox. Li inti battulna bħala Salvatur feddej, mamu l-bniedem mill-Ispiritu Santu u imwieled minn Marija Verġni. U għatem ir-rida tiegħek u kiseb għalik poplu Qaddis u fil-passjoni tiegħu fetaħ idej fuq is-salib biex iħollna mill-irbit tal-mewt u jurina l-qawmin għall-ħajja. Għalhekk flimkien mal-anġlu Qaddisin kollha inxandru l-glorja tiegħek u bleħen wieħed intennu. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, smewtu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewit, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-ola tas-smewit. Qaddis tas-sew inti mulej inti lajn ta' kull qudusija. Qaddes għalek nitolbuk dal-offerti bil-barka tal-Ispiritu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-dem ta' Sidna Ġesu Kristu li meta kien se jingħata biex minn rajħibati ħal-ħobs raddi l-ħajr qasam tali d-disċipli tiegħu u qal ħudu u kulu il-koll minn dan għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom.
Ekku kol wara l-ikla ħal-kalċi, reġrad dil-ħajr tal-id-disċipli tiegħu u qal: ħudu jxorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għall-maħfra tad-dnubiet għamlu dan b'tifkira tiegħi. Mulej tiegħi walla tiegħi jiena nħobb u nadra. Dan hu l-misteru tal-fidi u l-mulej huwa qam minn bejn l-imwiet għax hu l-mulej kull irkoppa temilek kull il-sin jistqar Ġesu hu il-mulej. Għalhekk aħna nagħmlu dam tifkira tal-mewt u l-qawmin ta' Sidna Ġesu Kristu. Nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għax oġbok tilqana quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokun tagħna nitolbu lil l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxarda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba fl-imkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar fil-qaddejja tiegħek Mikelina mifsut li jogħġbok issejħilha għal għandek minn din id-dinja. Għamel kif hija bil-magħmudija mietet f'ibnek u bħal ibnek. Hekk ukoll f'ibnek u bħal ibnek tirxox tal-ħajja. Ftakar ukoll f'ħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Niftakru fl-eżistana, fil-benefatturi tagħna u f'dawk l-irwieħ li huma minsija minn nieshom. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna lina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni mqazzu Alla Marija, ma' San Ġusepp Żewġa, ma' San Ġwan Battista, mal-Apostli, mas-Saċerdot San Ġorġ Preka, mal-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna is-Sinjur tagħna Ġesu Kristu bit-talba tal-missierna. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk da fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil mnoħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna jitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li qed l-apostli tiegħek inħallilkom islim natikom islim tiegħi. La tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għati jaslimu l-għaqda li inti trid fiha, inti li tgħix fis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxin.
il-ġisem fl-imkien mad-dem ta' Sidna Ġesu Kristu ikun jiswew lilna li nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf talla li tneħħi d-nobiet tad-dinja atina il-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier bil-ħidma tal-Ispiritu Santu. Inti tajt il-ħajja lid-dinja dan għal-ġisem u d-dem qadis tiegħek. Eħlisni minn ħtieti kollha u minn kull ħażin. Żommni dejjem fidi lejn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan huwa Kristu, il-ħaruf talla li jneħħi d-nobiet tad-dinja. Ħen dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix tidħol tagħti s-saf tiegħi. Iżdejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Il-ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Id-dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem. Grazie. Għamil mulejlik il-xorb li ħadna ikun jiswilna għal ħajja ta' dejjem. Amen.
bil-wieqfa ngħidu ringrazzjament ta' wara tqarbin. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierek għall-qalb imqazza tiegħu, imbierek id-demm għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santismu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu Santu Paraklitu, imbierek kbirom Alla Marija Santissima, imbierek l-imqazza Immakulata Konċezzjoni tagħha, imbierek it-tloq glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġini Uomm, imbierek San Giuseppe Parus kastismu tagħha, imbierek Alla fl-anġlu l-qaddisin kollha tiegħu. Nitolbu. Għamil mulejl li jiddon tas-sema li rċevejna jaħdem bil-qawwa tiegħu fir-ruħ bil-ġisem tagħna u li f'kull ma nagħmlu imexxina dejjem hu u mhux is-sensi tagħna bi Kristu Sidna. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Nfaħru lil Marija tal-Alla u tal-bnedmin, nannula li zibaħanja bil-fer taqlub safin, Marija ħanina min qalbna nitolbuk, għalli minna dejjem iżjed ta' wliedek inħobbuk. Morru fil-paċi ta' Kristu.